Iż-żgħażagħ huma parti integrali mis-soċjetà tagħna b'mod speċjali matul il-pandemija u għar-recovery plan. Kien dan id-diskors tad-Deputat Robert Cutajar waqt qatt ta' emendi mgħoddija matul il-Parlament Nazzjonali taż-żgħażagħ dwar l-opportunitajiet fil-politika u s-soċjetà Maltija. Din is-sena kienu 4 temi li ġew diskussi miż-żgħażagħ bejn l-14 u l-35 sena: l-immigrazzjoni, l-effetti ekonomiċi wara l-pandemija tal-COVID-19, il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-politika u iżjed opportunitajiet għaż-żgħażagħ fl-isport u fl-arti. Robert Cutajar fisem il-politika tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista wiegħed li ż-żgħażagħ se jkunu dejjem parti integrali mis-soċjetà b'mod sħiħ u fakkar li l-isport hu kruċjali fil-ħajja ta' din il-ġenerazzjoni li kapaċi tbiddel il-futur. Min-naħa l-oħra, d-Deputat Clyde Pula qal li hemm bżonn iktar żgħażagħ b'enerġija li jidħlu fil-politika b'umiltà u għan wieħed li jservu. Clyde Pula żied jgħid li min ikun fil-politika għandu jiġib it-tajjeb tas-soċjetà quddiem għajnejh minflok jidħol għall-benefiċċju tiegħu innifsu u biex dan iseħħ u ħeġġeġ biex ikun hawn iktar edukazzjoni fl-iskejjer dwar il-politika. Finalment, f'intervent li għamel id-Deputat Claudio Grech u għal il-COVID-19 waslet lil pajjiżna fi kriżi, iżda se twassal ukoll lil Malta milli joħroġ minn dan il-perjodu iktar b'saħħtu filwaqt li tat viżjoni iktar ċara ta' kif l-ekonomija tista' tissaħħaħ fis-snin li ġejjin. Claudio Grech ħeġġeġ biex iktar żgħażagħ jintegraw ruħhom fil-politika Maltija u jingħataw spazju biex jagħmlu dan hekk kif huma fundamentali għal pajjiżna li ma' fattur jidher li diġà qed jinbidel hekk kif iktar żgħażagħ qed juru iktar interess fil-politika.